10 sekondi għal nofs il-lejl akkumpanjati minn mużika enerġetika mid-DJs Denzel, Joe Armani u Wayne wassal il-momenti sbieħ ta' ċelebrazzjoni fi Pjazza San Giorgio u l-madwar. Ma' tokki ta' nofs il-lejl bdiet ukoll wirja piroteknika mill-isbaħ fil-port il-kbir li ntqal kienet l-akbar waħda li qatt saret għal-lejl bejn l-aħħar jum tas-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Anke jekk f'ħinijiet niżlet ix-xita u kien il-ksieħ, dawn ma telfu xejn mill-atmosfera. In-nies fetħu l-umbrellel u komplew jiċċelebraw. U stmat li madwar 70,000 persuna għattaw il-bidu tas-sena f'diversi żoni fil-belt fosthom il-Pjazza ta' San Giorgio, Pjazza Tritoni u l-madwar tal-Port il-Kbir. Fil-Pjazza San Giorgio il-folla komplet mal-ispettaklu mużikali u organizzat bis-sem ta' diversi artisti Maltin fosthom Glenn Vella, Aidan Druckard, Denise, Gaia, Karen Duff, Keith Sammit Mintoff, Klinsman u Mirjana Conte flimkien mal-Palace String Orchestra. L-ispettaklu laħal ofol tiegħu b'wirja mill-isbaħ mill-artist internazzjonali John Newman. Iċ-ċelebrazzjoni f'Pjazza San Giorgio tmexxiet minn Ron Briffa, Jamie Cardona u Taryn Mammo-Ċefaj li b'sorpriża l-pubbliku ppreżentaw kanzunetta speċjali għal din l-okkażjoni flimkien mal-kantanti preżenti. L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta fiħdan il-Ministeru għall-Kultura qalet li dan l-avveniment kien l-akbar ċelebrazzjoni ta' lejlet l-ewwel tas-sena li qatt saret fil-belt u biha temmet sena ta' attivitajiet organizzati minnha fil-kapitali bl-appoġġ minn diversi entitajiet. Żewġ ċelebrazzjonijiet oħra tal-massa saru fil-Kottonera u Fawdex. F'Baċir numru 1 il-Fondazzjoni Kottonera organizzat kunċert mill-grupp Kantera u l-artisti Matthew James u Ira Roscoe. Lejla animata minn Dorian Mamo u Ray Kalleja, din l-attività attirat mijiet ta' persuni li gawdew ukoll spettaklu tal-lob tan-nar u drones li għamlu diversi formazzjonijiet fosthom l-awguri għas-sena l-ġdida. U l-qofol tal-programm tal-Festival dex intlaħaq il-lejl li għadda bi spettaklu mill-aqwa fit-Tokk, il-qalba tal-Belt Victoria. Clint Bajada mexxa l-udjenza f'lejla ta' mużika, enerġija u ċelebrazzjonijiet b'talent lokali fosthom Ryan Spiteri, The Capitals Big Band u Terra waqt li bħala mistiedna speċjali kien hemm il-grupp internazzjonali Eiffel 65.